Qegħdin jiġu nies, però mhux biżżejjed. Dan saħħu d-direttur tal-Bank tad-Demm Dr. Alex Aquilina li spjega kif il-ġimgħa li għaddiet kien hemm aktar minn 100 borża inqas ta' demm minn dak li kien hemm bżonn. It-trasfużjonijiet setgħu jsiru xorta peress li fl-aħħar ġimgħat f'Mater Dei ma kinux qed isiru operazzjonijiet mhux urġenti u għalhekk l-użu tad-demm naqas ħafna u kien hemm riserva tajba. Mistoqsi x'jiġri jekk is-sitwazzjoni tibqa' kif inhi, Dr. Aquilina kien skjett. Jekk il-ġimgħa dieħla u din il-ġimgħa terġa' tiġi l-istess, imbagħad ħaniġu f'sitwazzjoni pjuttost kritika. Għalfejn kritika għax hemm pazjenti li għandhom bżonn id-demm, kien hemm pazjenti li ma ħadux id-demm f'dak il-perjodu fejn seta' kien kritiku Mater Dei, imma dawn ma jistgħux jibqgħu mingħajr demm. Lil min jibża jmur jagħti id-demm minħabba l-pandemija tal-COVID-19, Dr. Aquilina fakru fil-prinċipju bażiku li fil-bank tad-demm imorru biss nies b'saħħithom. Għal ukoll qed jittieħdu ċertu miżuri ta' prekawzjoni pa' teħid tat-temperatura u l-ħasil tal-idejn bl-alkoħol. Għaldaqstant appella biex kull min hu f'saħħtu imur jagħti id-demm għaliex is-sitwazzjoni preżenti tista' tħalli riperkussjonijiet koroħ ħafna. Dak li jgħidu l-worst case scenario, l-ar li jista' jiġri u li jkun hemm xi inċident xi ħadd ikollu bżonn ħafna demm f'daqqa u ma jkunx hemm demm. F'dak il-każ del-persuna tmut, jiġifieri mingħajr demm il-bniedem imut, ġek xi jitlef ħafna demm f'daqqa u kellna inċident riċenti fejn persuna waħda ħafna demm ukoll. U imnalla kellna stok tajjeb ta' demm diġrat il-ġimgħa l-oħra. U hekk kif kienet jgħaddi dan l-appell it-tabib Aquilina iltqajna ma' Joanne Samut li kienet qed tagħti id-demm għal 15-il darba.